Mit-Tnejn li ġej se jonqos il-perjodu tal-kwarantina għal min ikun imlaqqam bid-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-Covid-19. Fil-fatt, mit-tlieta ta' Jannar tas-sena l-ġdida, persuni li jirriżultaw pożittivi għal Covid-19 u jkunu ħadu l-booster se jkunu obbligati jagħmlu perjodu ta' kwarantina ta' 10 ijiem minflok 14 ġurnata. Dan sakemm fl-aħħar 3 ijiem tal-kwarantina ma jkollhomx sintomi. Persuni li jkunu f'kuntatt ma' xi ħadd pożittiv l-hekk imsejħa l-primary contacts li jkollhom ċertifikat tal-vaċċin validu jistgħu itemmu l-kwarantina obbligatorja 7 ijiem wara l-aħħar kuntatt mal-persuna pożittiva wara li jagħmlu rapid test li jirriżulta fin-negattiv. Mit-tnejn li ġej ukoll persuni meqjusa bħala secondary contacts, jiġifieri n-nies li jgħixu fl-istess residenza ma' persuni li kienu f'kuntatt dirett ma' xi ħadd pożittiv m'għandhomx għalfejn jagħmlu kwarantina jekk ikunu mlaqqma bil-booster. Waqt żjara fiċ-ċentru ta' tilqim fl-Università ta' Malta, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li dan kollu ser ikun possibbli għaliex fis-sigħat li ġejjin f'pajjiżna se jkunu tlaqmu 50% tar-residenti Maltin eliġibbli għall-booster kontra l-Covid-19. Persuni li jkunu pożittivi u ħadu l-booster ħadu noqos il-perjodu ta' kwarantina tagħhom minn 14 ġurnata għal 10 ijiem. Persuni li jkunu f'kuntatt ma' xi ħadd pożittiv illi għandhom ċertifikat tal-vaċċin li huwa validu ħajkollhom bżonn jagħmlu 7 ijiem kwarantina. Persuni illi kienu f'kuntatt ma' daw it-tip ta' persuni mal-primary contacts li sallum kienu wkoll obbligati jagħmlu kwarantina, issa jekk ħadu l-booster mhux se jibqgħu jkollhom bżonn jagħmlu kwarantina. Id-Deputat Prim Ministru rimarka li fil-waqt li bħalissa ir-rata ta' tilqim hija tajba ħafna sabiex jiżdied l-aċċess għall-vaċċin mit-tnejn li ġej se jiżdiedu ċ-ċentri ta' vaċċinazzjoni. Minn nhar it-tnejn iċ-ċentri tat-tilqim ħajżdiedu minn 7 li għandna llum għal aktar minn 3 darbiet għal 24 ċentru madwar Malta u għawdex. Jfisser li l-persuni li ħajibdu jirċievu l-appuntament għat-tilqim f'ħafna każijiet se jkun iżjed viċin ir-residenza tagħhom u allura inħeġġu aktar nies jirreġistraw fuq vaċċin.gov.mt biex huma wkoll jieħdu l-booster bħall-komplement tal-poplu Malti. Kull min għandu aktar minn 18-il sena jista' jirreġistra l-booster fuq vaċċin.gov.mt.